Il-Partit Nazzjonalista huwa determinat li jġib il-bidla li l-Gżejjer Maltin tant għandhom bżonn. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta tlieta filgħaxija indirizza l-Assembleja Reġjonali f'Ħal Balzan il infetħet mill-President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Mark Antony Sammut. Preżenti għal din l-Assembleja kien hemm bosta attivisti fih dan il-Partit Nazzjonalista fejn Alex Borg irringrazzjahom għall-ħidma tagħhom illi permezz tagħha l-Partit Nazzjonalista ikun jista' jkompli miexi f'direzzjoni tajba u b'saħħitha. Huwa sostna li mingħajr dawn l-attivisti l-partit żgur ma jkunx dak li hu llum u sejjaħ għall-għaqda u impenn biex il-Partit Nazzjonalista verament ikun partit li jġib bidla għal ġid tal-familji. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello tkellem dwar il-ħidma kontinwa tal-Partit Nazzjonalista sabiex ikun dejjem eqreb tan-nies fejn ħeġġeġ sabiex kull membru jibqa' konvint mill-missjoni tal-Partit Nazzjonalista għaliex huwa l-partit li qed joffri alternattiva serja. Waqt din il-laqgħa kien evidenti wkoll ir-ringrazzjament illi wrew l-attivisti lejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg illi fi klimhom stess ġab entużjażmu kbir fil-Partit Nazzjonalista kemm ilu fit-tmum tiegħu. Din l-Assembleja f'Ħal Balzan kienet it-tieni waħda tat-tip tagħha minn numru ta' laqgħat illi qed isiru madwar Malta u Għawdex bħala proċess ta' tiġdid tal-Partit Nazzjonalista u bi preparazzjoni għal Kunsill Ġenerali illi se jsir dan ix-xahar. Dan apparti li għaddejja l-ħidma biex il-ħadd illi ġej tkun organizzata inizjattiva oħra ta' ġbir ta' fondi fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.